F'Awla 22 komplit tinstema l-kumpilazzjoni fil-każ kontra Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'din is-seduta d-diviża talbet biex kull materjal li ġie f'idejn il-pulizija imqar għal ftit sekondi li għandu x'jaqsam mal-każ għandu jingħadda lilhom ukoll. Il-qorti stqarret li din it-talba ma tistax tkopri kull informazzjoni dwar l-investigazzjoni. Id-diviża qablet dwar dan u kjarifikat li t-talba tkopri informazzjoni moddija mill-pulizija mis-servizzi sigreti li setgħu waslu għas-suspett fuq l-akkużat. Stqarret li hemm 4 telefonati li dawn ma ġewx moddija lid-diviża u dawn intużaw mill-pulizija mhux biss billi semmawhom fl-interrogazzjoni lil Edwin Brincat magħruf bħala il-Ġojja. Il-prosekuzzjoni stqarret li qatt ma tista' tingħata xi ħaġa li mhux f'idejn il-pulizija. Id-difiża talbet biex il-prosekuzzjoni tagħmel it-talba mas-servizzi sigreti biex dawn jerġgħu jgħaddu l-evidenza f'idejn il-pulizija. L-avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali stqar li din mhix evidenza materjali iżda intelligenza. Il-qorti stqarret li f'kull każ jekk hemm evidenza rilevanti li anke tista' tgħin lid-difiża dik titqies bħala evidenza materjali. Id-difiża stqarret li hemm 4 telefonati partikolari li semmew f'bosta dikjarazzjonijiet ta' nies mitkellma mill-pulizija. Il-qorti spjegat kif jistgħat il-każ li l-qorti stess tara l-materjal in kwistjoni u tiddeċidi hi jekk dan hux rilevanti. Id-difiża nnotat ukoll kif fil-prime note ppreżentati dwar l-investigazzjonijiet hemm madwar 15-il faċċjata nieqsa dwar l-investigazzjoni ta' Melvin Teuma talbet biex dawn jingħaddew lid-difiża. L-ispettur Zara tela fuq il-pedana tax-xhieda hekk kif kienu li eżebixxa l-prime note, stqar li huwa ppreżenta kull ħaġa li jagħmel referenza għaliha fix-xhieda tiegħu fil-qorti. Il-qorti staqsiet hemmx diffikultà biex id-diviża tingħata dawn is-sezzjonijiet nieqsa. Il-qorti stqarret li dwar dawn il-prime note hija diġà kienet iddeċidiet dwar partijiet li jistgħu jxekklu xi investigazzjonijiet fuq terzi persuni, madankollu jekk hemm affarijiet oħra rilevanti għad-difiża u li jistgħu jgħinuha fix-xogħol tagħha dawn għandhom ikunu żvelati. Fis-seduta xiedu żewġ rappreżentanti ta' kumpaniji tat-telekomunikazzjoni. Dawn xiedu dwar informazzjoni li kienet mitluba mill-pulizija dwar żewġ telefonati li saru minn numru għal ieħor fit-28 ta' Awwissu u 18 ta' Novembru ta' din is-sena. Fil-qorti semmew iż-żewġ numri iżda ma jistgħux ikunu ppubblikati fuq ordni tal-qorti. Meta mistoqsija mid-difiża dwar it-tul tat-telefonata stqarret li għall-ewwel telefonata il-persuna li għamlet l-użu min-numru prova jaqbad il-persuna li kien qed jagħmel użu mit-tieni numru iżda dan ma qabadx. Fit-tieni telefonata l-persuna qabdet it-telefonata u din damet biss 3 sekondi. Waħda mix-xhieda kkonfermat kif l-evidenza ppreżentata tikkonferma li t-telefonati saru mill-ewwel numru. Stqarret kif il-persuna li għamlet użu mill-ewwel numru kien barra minn Malta meta saru żewġ telefonati. Hawnhekk fl-awla Jorgen Fenech der idur lejn il-membri tal-familja li kienu preżenti fl-awla. Dwar rikors ppreżentat mid-difiża, il-qorti stqarret li r-rappurtaġġ bħal dak li sar mill-ġurnalista ta' Newsbook fl-artiklu intitolat "Il-qorti taqbel ma' Azzopardi li ma żbaljax meta sejjaħ lil Fenech ħati ma kienx wieħed korrett u veritier u dan ma jirrispekkjax dak li seħħ fl-awla u għalhekk jista' jagħti stampa mhux veritiera ta' dak li jkun qed jiġri fil-qorti. Il-Maġistrat Rachel Montebello talbet lir-Reġistratur tal-Qorti sabiex tieħu azzjoni fuq l-awturi tal-artikli msemmija fir-rikors mid-difiża.